Għal darb'oħra l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi se jkun qed jorganizza s-7 edizzjoni ta' Festa Eneb. Festa Eneb hija attività kulturali bilan li jitkattar l-għarfien dwar l-Eneb u r-rabta tiegħu ma' dan ir-raħal. Is-Siġġiewi huwa lokalità bl-akbar ammont ta' dwieli u b'mijiet ta' familji Siġġiewin involuti fil-proċess tal-Eneb. Il-bdiewa jaħdmu tul is-sena kollha meta mbagħad f'Awwissu jintlaħaq iż-żmien tant mistenni, iż-żmien li fih l-Eneb ikun misjur. F'Awwissu l-assar tal-Eneb jibda jdur id-dwieli u jiċċekkja l-livelli ta' zokkor. Meta jkunu fl-aħjar stat li jinasru, il-bdiewa flimkien ma' nies li qabdu huma stess jibdew il-ħsad tal-Eneb. Wara dan l-assar jibda jasar l-Eneb u jibda l-ħidma sabiex isir l-inbit. Uħud mill-bdiewa li jagħtu semhom fil-Festa Eneb spjegaw il-proċess tul is-sena. Bħalissa huwa żmien li naqtaw l-Eneb tara s-sodisfazzjon tas-sena kollha ħidma li inti tagħmel ġewwa dwieli tiegħek għax irrikjedi sena ħidma kontinwament, ġifieri, nibdew minn Diċembru sa bħalissa għaddejjin bix-xogħol ta' dwieli. L-ewwel nett ringrazzja l-bambil li jkun wasal wiċċ-tieni net. Titammonta nies li jgħidlek il-partita titammonta nies biex tagħmel. Pereżempju, meta naqta x-Chardonnay għandna mhux ħażin. Nikkalkula li tkun biex taqta' 7 titmir raba' tkun 20 min nies. Jiena ngħidlek li x-xogħol ikun matul is-sena kollha. Għax anke xejn taqta' l-Eneb, ġieli tkun tittija mbexxa għal xi gallina. Festa Eneb hija attività li tinkludi prodotti marbuta mal-Eneb, kompetizzjoni tal-inbit, arti, artiġjanat, divertiment minn kantanti u żeffina lokali kif ukoll stands tal-ikel. Fl-attività ssir ukoll il-kukkanja li saret sinonima ma' Festa Eneb u attrazzjoni ewlenija tal-attività. Il-programm ta' din is-sena jinkludi wkoll poeżiji miktuba minn Siġġiewin inkluż minn tfal. Il-Kunsill Lokali se jkun qed iniedi l-karattru ta' Nanna Kola, karattru li nħoloq blan li jtwassal messaġġ dwar edukazzjoni ambjentali wara li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi kien rebbieħ tal-European Week for Waste Reduction fl-2016. Din is-sena se jkollna wkoll attrazzjoni differenti minn tas-soltu, se jkollna l-Kunsill Lokali għat-tfal illi flimkien ma' karattru ġdid ta' Nanna Kola se jkunu qed jgħaddu messaġġi ambjentali biex anke nsaħħu l-edukazzjoni ambjentali f'dawn l-attivitajiet kulturali. Alessia Bsajla Zammit, is-Sindku tas-Siġġiewi, irrimarkat li din hija attività ewlenija fil-kalendarju kulturali tas-Siġġiewi. Irringrazzjat ukoll il-bdiewa involuti lil volontiera u lil laqdiet tal-impenn u dedikazzjoni tagħhom lejn l-organizzazzjoni ta' diversi attivitajiet fosthom Festa Eneb. Festa Eneb qed issir bil-kollaborazzjoni tad-Dar tal-Providenza u Viti Malta u tinkludi s-sem ta' diversi għaqdiet lokali fis-Siġġiewi. Matul l-attività jinġabru fondi bris id-Dar tal-Providenza li mbagħad jiġu preżentati waqt il-Festa ta' Ġenerożità li ssir fl-ewwel tas-sena fis-Siġġiewi stess. Festa Eneb se tkun qed issir il-ħadd 26 ta' Awwissu 2018 mis-7 ta' filgħaxija l qudiem fi Pjazza San Nikola fis-Siġġiewi.